Il-kriżi tal-abbużi mill-benefiċċji tad-diżabilità severa hija kriżi li qed ikollha impatt kbir u taħsara fuq diversi livelli tas-soċjetà Maltija. Kienet din ir-reazzjoni tas-Segretarjat tal-Assistenti Soċjali flimkien mal-Azzjoni Kattolika Maltija u żgħażagħ Azzjoni Kattolika quddiem l-aħħar rekit ta' frodi fil-benefiċċji soċjali. Fis-sqarrija laqdiet qalu li dan l-abbuż qed iwassal sabiex titnawwar id-demokrazija ta' pajjiżna u għalhekk qed tiddajjef ukoll il-fibra tas-soċjetà in ġenerali. Għax meta għandek persuni li qed ibijaw il-vot tagħhom sabiex jisirqu dak li mhumiex intitolati għalih, tkun qed tiddajjef il-vuċi tal-persuni li jagħmlu dmirhom meta jmorru jivvutaw b'kuxjenza. Laqdiet qalu li diġà kien hawn bosta persuni speċjalment żgħażagħ f'pajjiżna li qed jitilfu l-fiduċja fl-istituzzjonijiet u s-sistema demokratika tagħna, sistema li trid tkun imsaħħa bl-eżempju li jingħata mill-istituzzjonijiet tagħna. It-tliet taqdiet qalu li dawn il-flus setgħu ntużaw sabiex jgħinu familji u individwi oħra li verament huma fil-bżonn. U insistew li dan is-serq gwidat minn persuni bl-aġenda tagħhom wassal sabiex jimmina l-fiduċja tal-poplu fis-sistema tal-benefiċċji, fit-tobba u l-professjonisti li ntużaw isimhom u l-firem tagħhom b'qerq, kif ukoll naqqas il-fiduċja tal-poplu fil-membri parlamentari u l-ministri tagħna. Dawn laqdiet u NGOs soċjali u ta' formazzjoni talbu lill-organi tal-Istat li huma responsabbli minn din is-sitwazzjoni sabiex jagħmlu minn kollox ħalli ssir ġustizzja u kull min żbalja iħallas temilu. Barra minn hekk ipproponew li jkun hemm bidla fis-sistema ħalli jkun hemm ħafna aktar trasparenza fejn jidħlu applikazzjonijiet għal benefiċċji soċjali ta' kull tip.